It-Turkija huwa pajjiż li laqa' 2,200,000 refuġġat Sirjan u skont stimi tal-Gvern Tork l-ispiża fuq dan diġà laħqet 8 biljun euro. Għaldaqstant quddiem il-kobor ta' din il-kriżi li hija mifruxa mal-Ewropa kollha ma setax jonqos li flaqa bejn il-Prim Ministru Malti u l-President Tork jitqajjem is-suġġett tal-immigrazzjoni. Turkija u Malta it-tnejn matul iż-żmien kienu postijiet fejn waslu refuġjati, waslu immigranti bħalissa fit-Turkija u madwar minn kliem il-President stess madwar 2 miljun persuna Sirjana li qegħdin jaħarbu il-gwerra u tkellimna fl-aħħar nett dwar il-Mediterran b'mod partikolari dwar il-Libja u l-iżviluppi li qegħdin isiru f'dan il-pajjiż ġar tagħna. Id-diskussjoni kienet qed issir ukoll fid-dawl tal-Kunsill Ewropew straordinarju li se jiltaqa' nhar l-Erbgħa li ġej. Meta kien qed jitkellem dwar il-Libja, il-Prim Ministru Malti reġa' tenna l-ħtieġa ta' gvern ta' għaqda f'dan il-pajjiż. Ovvjament hemm veduti li nistgħu naqsmu flimkien mat-Turkija, aħna f'dak li għandu x'jaqsam mal-Libja, il-policy tagħna, l-pożizzjoni ċarissima tagħna hija li nitkellmu ma' kulħadd, li rridu l-kulħadd madwar mejda biex kemm jista' jkun hemm gvern ta' għaqda nazzjonali jew kważi bil-naħat kollha jkunu madwar il-mejda. Fil-fema tagħna il-ftehim huwa kruċjali f'dan is-sens. Intant, f'Istanbul il-Prim Ministru tkellem waqt Global Citizenship Seminar organizzat minn Henley and Partners. Spjega li Malta rnexxielha tikseb tkabbir ekonomiku ta' 5.2% u kif dan huwa fost l-akbar tkabbir ekonomiku illi Malta qatt irreġistrat. Fl-istess ħin ir-rata ta' qatt hija l-anqas waħda fl-istorja u t-tieni l-anqas fl-Unjoni Ewropea. U f'dan il-kuntest li wieħed irid iħares lejn il-programm ta' ċittadinanza b'investiment qal il-Prim Ministru. Sostna wkoll kif dan huwa programm li permezz tiegħu Malta qed tfittex li twessa' in-netwerk internazzjonali tagħha u tattira it-talent.